Il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Disabilità qed tappoġġa l-protokoll marbut mal-Pre-Implantation Genetic Testing for Monogenic Diseases, magħruf bħala il-PGTM. L-għada li fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela fetaħ id-diskussjoni tat-tieni qari tal-liġi tal-IVF u li d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn poġġa fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti l-protokoll marbut mal-PGTM, il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Disabilità mhux biss ħarġet tappoġġja dan il-protokoll, iżda rrimarkat ukoll li l-artiklu 25 tal-Konvenzjoni ta' Drittijiet tal-Persuni b'Disabilità fi ħdan in-Nazzjonijiet Magħquda jobbliga lil Malta bħala pajjiż biex jipprovdi dawk servizzi mediċi meħtieġa għal persuni b'disabilità li jinkludu identifikazzjoni bikrija u interventi idonei li jnaqsu aktar disabiltajiet. Fis-sqarrija l-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Disabilità qalet li allura huwa aktar minn ċar li l-PGTM għandu jkun aċċessibbli għal dawk li ma jixtiequx li jgħaddu kondizzjoni ġenetika serja lill-uliet potenzjali tagħhom. Il-Kummissjoni saħħet fuq id-dritt li l-persuni b'disabilità ikunu formati sew jkollhom aċċess għas-servizzi li jixtiequ marbuta mal-ippjanar ta' familja. Il-Kummissjoni kompleti s-sostni li l-vuċi ta' dawk li jixtiequ jsiru ġenituri u jafu li jistgħu jgħaddu l-kondizzjoni ġenetika serja lill-uliet potenzjali tagħhom kienet nieqsa u li nstemmet il-vuċi ta' dawk li r-rabta tagħhom ma' dan is-suġġett sensittiv hi purament akkademika, professjonali jew morali. F'dan il-kuntest, il-Kummissjoni sostniet li l-vuċi ta' dawk li jafu li meta qed jippjanaw għall-uliet jistgħu jgħaddu kondizzjoni ġenetika serja għandha tingħata spazju għax ħadd daqshom ma jista' jitkellem fuq esperjenzi ta' sfida. Il-protokoll ippubblikat dwar il-PGTM isemmi disa kondizzjonijiet ġenetiċi serji li fil-każ tagħhom għandu jsir dan l-ittestjar b'teknoloġija avvanzata. L-erba' filgħaxija fil-Parlament il-Prim Ministru tkellem fuq stejjer taqsim il-qalb li rrakkontaw koppji u individwi li minħabba kondizzjoni ġenetika serja l-uliet li kellhom tilfuhom ftit wara twelid. Il-Prim Ministru saħaq li sa issa l-unika soluzzjoni għal dawn il-persuni kienet li jmorru barra minn Malta bi spejjeż kbar. U qal li pajjiżna ma jistax jibqa' jesporta l-isfidi ta' dawn il-kopji barra minn pajjiżna imma dawn il-persuni ħaqhom li jsiru ġenituri f'pajjiżhom stess. Il-Prim Ministru saħaq li l-PGTM se ssir skont il-protokoll stabbilit u serju biex l-IVF ikun proċess li kemm jista' jkun iġib esperjenza pożittiva. Għalhekk mhux se jsir testing kapriċċjuż fuq kulħadd.